Kieku flok imxejna ma' misleading title li kien hemm f'rapportaġġ ta' xatjien wieħed mexa ma' dak li għatjien, il-pożizzjoni kienet tkun waħda differenti. Nispjega illi il-mekkaniżmu ta' maħfra ta' pieni li jingħataw dwar multi ta' Covid u reati oħrajn diġà jeżisti. Dan huwa l-punt ta' tluq li jien nixtieq nispjega, dan huwa il-reati ta' Covid jiġu deċiżi mill-Kummissarju għall-Ġustizzja. Dak il-chapter tal-liġi tagħna diġà jipprevedi mekkaniżmu li permezz tiegħu tista' tmur quddiem il-Petitions Board u titlob maħfra. Mhux hekk biss jien għamilt il-verifiki wkoll u quddiem il-Petitions Board diġà daħlu talbiet għal maħfra minn persuni illi nataw multi li huma Covid related u kien hemm każijiet fejn dawn il-petizzjonijiet diġà ġew milquha. U tgħidli allura għaliex inti semmejt li għandu jkun hemm dan il-mekkaniżmu għaliex jidher illi kellek ċirkostanzi, nagħti eżempju ta' persuna anzjana illi qatt m'għamlet rejat f'ħajjitha, qatt kważi ma ħarġet minn dar ġast tmur sal-ħanut biex tixtri u tmur lura, illi inqabdet ma żammitx social distancing u għandha realtà prattika li ma tistax tagħmel jew petizzjoni online għaliex mhijiex internet friendly jew ma tafx kif tikteb petizzjoni. Jiena li qed ngħid huwa jkollna dan il-mekkaniżmu li permezz jew nistgħu naċċessaw il dawn in-nies illi għalihom jekk weħlu multa ta' 100 euro b'mod ġenwin u għandhom pensjoni non kontributorja tfisser li toħdilhom persentaġġ għoli mill-inkam diġà batut illi għandhom. U jien iva, nipprova nara l-affarijiet b'raġuni imma b'kompassjoni wkoll. Ma nistgħux inħallu l-element ta' kompassjoni u għaldaqstant nagħmel distinzjoni jien imkien mat illi għandna nagħtu amnestija blanket lil kulħadd. Jekk kien hemm persuna illi kisret ir-regolamenti b'mod sfaċċat, hemmhekk tħallsallas il-multa u titterfa' l-konsekwenzi. Ma jekk kellek każijiet ġenwini, hemm mekkaniżmu diġà ejja naraw jekk hemm xi loopholes dan il-mekkaniżmu li forsi nistgħu ngħinu ftit iktar in-nies. Każijiet ġenwini qed nitkellem u verament ġenwini nagħmel din id-distinzjoni netta, diġà jeżisti dan il-mekkaniżmu u għaldaqstant kieku ġejt rappurtat aħjar kien naħseb l-episodju li għamil bieraħ ma kienx ikun qiegħed hemmhekk.